Taħt sigurtà kbira fl-awli tal-qorti bdiet tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Jordan Azzopardi, iż-żagħżugħ ta' 29 sena mill-Madlina magħruf bħala l-El Chapo ta' Malta. Huwa ġie arrestat l-4 tal-ġimgħa l-oħra wara xhur twal ta' investigazzjonijiet mill-pulizija. Huwa jinsab mixli li kien il-moħħ wara ċirku kbir ta' traffikar ta' droga minn bosta lokalitajiet u b'ċirkolazzjoni ta' flus foloz. Fil-qorti l-Ispettur Mark Merċiqa mill-Iskwadra ta' kontra droga żvela li Azzopardi ġie arrestat wara informazzjoni li żagħżugħ ieħor priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u li kien jaħdem għal Azzopardi għadda lill-pulizija u mifhum li Azzopardi kien qed jgħix farmhouse lussuża fil-Wardija b'kirja ta' 4,000 euro fix-xahar. Azzopardi jinsab mixli bi 15 il-akkuża fosthom ta' traffikar ta' droga, kokaina, eroina u kannabis minn bosta lokalitajiet fejn saru rejds mill-pulizija fl-aħħar ġimgħat fost oħrajn f'Birkirkara, il-Gżira, il-Marsa u l-Pjata. L-Ispettur Merċiqa żied jgħid li dan seħħ wara informazzjoni li waslet lill-pulizija li Azzopardi kellu fidu dawn il-proprjetajiet minn fejn allegatament qed imexxi droga. Dwar l-aħħar rejt fil-Pjata l-Ispettur Merċiqa spjega li raġel involut fiċ-ċirku ta' traffikar żvela li Jordan mar fil-post ftit tal-jiem qabel u hemmhekk allegatament ħebb għalih b'sikkina. L-ewwel priġunier kien qal ukoll mal-Ispettur Merċiqa li Azzopardi kien vjolenti mal-ħaddiema tiegħu u ta' dawk li abbużaw mid-droga żvela wkoll li kien belu xi armi tan-nar. Quddiem il-Maġistrat Dorin Clark l-Ispettur Mark Merċiqa spjega fid-dettall l-operazzjoni li waslet għall-arrest ta' Azzopardi qal li l-akkużat ġie ntraċċat f'taslima f'karozza flimkien ma' tfajla li hi om ta' 5 tfal u li jisimha ma jistax jixxandar u Mario Abdilla li diġà wieġeb ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Ingħad li Abdilla kien jaħdem ukoll għal Azzopardi u kien jidħol jixxi mill-ħwienet u jħallas b'karta falsa tal-100 euro. Qal li l-pulizija baqgħet issegwi l-passi tagħhom bit-tfajla tiġi arrestata f'villa fil-Madlina waqt li Azzopardi u Abdilla ġew arrestati fil-Gargur. L-Ispettur Merċiqa qal li hawnhekk saret tfittxija fil-Madlina u aktar tard oħra fil-farmhouse tal-Wardija fil-preżenza tal-akkużat. Hawn sabu bejta kbira ta' droga, bazz ta' crashers, munizzjon, arma tan-nar ikkargata u ċivet ta' bosta vetturi. Sabu wkoll laptops, iPhones ġodda, imwieżen u traċċi ta' droga. L-avukat difensur Arthur Azzopardi talab lill-qorti biex il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali jagħmel eżerċizzju fuq il-flus misjuba u li allegatament huma foloz. Talab ukoll li jiġu ppreżentati l-każijiet tal-priġunier li kixef lil Azzopardi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.